Mument ferm sabiħa l-Kalkariżi e kif il-parroċċa ta' San Giuseppe Ħaddiem qed tiċċelebra l-50 anniversarju tagħha u propju għal din l-okkażjoni ġiet organizzata festa speċjali sabiex jitfakkar dan il-mument. Din il-Knisja bdiet tinbena fl-1964 u bdiet tiffunzjona fl-1968, imbagħad fl-1973 din saret parroċċa meta l-lokalità ta' Birkirkara bdiet tikber sew. Net News kellem ma' Maurizio Gauci li huwa volunteer f'din il-parroċċa u qal li twilet propju f'din il-lokalità u ilu jgħin f'din il-festa sa minn età bikrija bħal kumplament ta' familtu. San Giuseppe Ħaddiem bdiet tinbena bejn il-1964-68, fil-68 bdiet tinfunzjona u mis-68 sa' 73 ma kienx parroċċa. Mbagħad Monsignor Ġosef Mikel Gonzi flimkien mal-propostu b'Sajla iddeċidew li jibdew jiftħu għax Birkirkara bdiet tikber u għamlu l-San Giuseppe Ħaddiem bħala parroċċa. Fil-19 ta' Marzu ta' 1973 l-Isqof Mikel Gonzi kien iddikjara li di ħassir parroċċa dedikata li San Giuseppe Ħaddiem u minn hemmhekk il-qudiem qatt ma ħallasna lura. Il-kappillan Dun Xarlom Muscat għalinna li dan huwa mument ferm speċjali għan-nies ta' din il-parroċċa. Matul din is-sena din nirriflettu wkoll bħala motto għażilna il-motto u baqa' miexi magħna, ġifieri Ġesu baqa' miexi magħna anke f'din l-istorja ta' parroċċa kemm ringrazzjament speċjali kemm ta' tant saċerdoti li ħadmu f'din parroċċa anke tant benefatturi wkoll ta' nies li impenjaw ruħhom f'din il-parroċċa fl-aħħar mill-aħħar aħna mhux qegħdin niċċelebraw biss il-San Giuseppe jew il-Ġebel, imma niċċelebraw ħafna l-memorja ta' tant nies li għadhom ukoll attivi u jagħtu ħinhom hawnhekk volontarjat imħabba lejn il-Knisja u lejn Ġesu. Il-qofol ta' din il-festa speċjali se jintlaħaq nhar il-Ħadd li ġej wara l-qudiesa tad-9:15 fejn se ssir purċissjoni bil-vara ta' San Giuseppe mill-kolleġjata Bażilika ta' Santa Elena sal-Knisja ta' San Giuseppe Ħaddiem. Tkun xi ħaġa sabiħa li din il-festa din is-sena ċċelebraw flimkien bħala żewġ parroċċi. U għal nhar il-Ħadd li ġej anke l-istatwa ta' San Giuseppe se tittieħed fil-Bażilika ta' Santa Elena u se noħorġu minn hemmhekk flimkien biex infakru wkoll mhux biss l-istorja ma nkunu wkoll ta' xhieda anke li l-parroċċi wkoll jistgħu jaħdmu flimkien. Din il-festa speċjali se taqgħat lill-komunità ta' Birkirkara kif għal din il-festa se jaqdu 3 banet flimkien kif ukoll bis-sem tal-fratelli waqt il-purċissjoni.